Fil-perjodu fejn Jason Azzopardi kienet jinnegozja proprjetà għalih personali, bħala Segretarju Parlamentari responsabbli mid-Dipartiment tal-Artijiet ra illi jibda l-proċess biex dik id-dar ma tibqax fuq konvenju mal-Awtorità tad-Djar kif kienet ilha għal snin twal. Naturalment biex sar dan ħallas il-Gvern. Dan ifisser illi b'deċiżjonijiet tiegħu stess meta kien responsabbli politikament, Jason Azzopardi għala f'5 xhur proċess li għal eluf ta' Maltin ma nalaqx fi 3 deċenji. Dokumenti u riċerki li pubblikat il-Gazzetta Kulħadd isegwu pass pass l-istorja tal-proprjetà numru 12 fi triq Klematis f'Santa Luċija. Il-proprjetà b'veduta ta' diversi għalih, illum hi tax-Shadow Minister Nazzjonalista. Hija proprjetà li akkwista meta kien membru tal-Kabinett u skont tariż velat mill-kulħadd jirriżulta li hemm xamma kbira ta' abbuż ta' poter u nuqqas ta' etika kbira min-naħa tiegħu. Iżda x'inhu l-każ? Fl-modi, partikolarment is-snin 70 u 80, gvernijiet differenti espropjaw artijiet għal skop ta' akkomodazzjoni soċjali. Iżda minkejja li għaddew għexieren ta' snin, is-sidien oriġinali baqgħu qatt ma tħallsu. Bekk il-familji li daħlu f'dawn id-djar kienet ma kellhomx titlu tal-art u qatt ma sar kuntratt, tant illi kienu fuq konvenju. Bħal dawn għatawn diversi każi. Iżda mhux hekk ġara fil-każ ta' Jason Azzopardi. Fl-ewwel ġimgħat tal-2010 tefajnieh fuq proprjetà li ried jagħmilha tiegħu. Dar imdaqsa, veduta telieqi u r-raħal xkejken ta' ħalaxa. Bekk, dik is-sena Jason Azzopardi bdija jinnegozja ma' koppja bil-kunjom de bono biex jixtri l-proprjetà tagħhom. Sa hemm xejn ħażin. Iżda, mistoqsijiet kbar iqumu dwar kif waqt li kien għaddej b'dawn in-negozjati, id-Dipartiment tal-Artijiet illi tiegħu kien responsabbli u ipprepara valutazzjoni tal-art illi fuq parti minna imibnija id-dar illi Azzopardi rid jagħmel tiegħu. L-istima saret biex il-Gvern iħallas tal-art u dak li kien fuq konvenju isir kuntratt u bekk il-proprjetà li rid jikseb Azzopardi tkun iktar fis-sod. Din l-istima saret fit-2 ta' Marzu tal-2010 u 13 jum biss wara Jason Azzopardi innifsu bħala Segretarju Parlamentari awtorizza illi jibdew isiru l-preparamenti biex tinħareġ dikjerazzjoni tal-President fuq din l-art biex il-Gvern iħallas l-sidin oriġinali u tingħata iktar valur. Dan fil-waqt li eluf ta' familji oħra kienu għadhom qed jistennew li ssir din l-istess tip ta' ġustizzja magħhom. Fil-waqt li kien għaddej dan kollu, Jason Azzopardi kienet jalaq mal-koppja de bono. Tant li fis-7 ta' April dawn talbu lill-Awtorità tad-Djar biex jitħallew jitrasferixxu drittijiet li kellhom fuq il-konvenju mal-Awtorità tad-Djar lil Jason Azzopardi, li kien is-Segretarju Parlamentari responsabbli mid-Dipartiment tal-Artijiet. B'ħeffa li ma bħala l-għada wieġbet l-Awtorità illi aċċettat illi jsir dan it-trasferiment. La darba kien hemm din il-barka pronta, il-kuntratt bejn il-koppja de bono u Jason Azzopardi sar 21 jum wara. Il-proprjetà Jason Azzopardi xtra għal 298,000 euro. Fil-5 ta' Mejju, 11 jum biss wara dan il-kuntratt, ħarġet id-dikjerazzjoni tal-President biex parti mill-arti li fuqha kienet mibnija id-dar tkun akkwistata mill-Gvern. Eventwalment l-art in kwistjoni ġiet trasferita mid-Dipartiment tal-Artijiet lill-Awtorità tad-Djar fi 17 ta' Mejju. Iktar tard sar il-kuntratt illi bih l-art għaddiet għand Jason Azzopardi minant l-Awtorità tad-Djar. Bekk dak illi ħafna kienu ilhom jiġġieldu għalih deċenji ingħala f'5 xhur biss. F'dan il-każ, b'Jason Azzopardi imexxi proċess li kien jaf illi se jgawdi minnu. Għax fil-waqt li kienet jinnegozja proprjetà għalih kienet juża il-poter ta' Segretarju Parlamentari biex jara illi it-titlu tal-art tkun kif jixtiequ.